Iż-żgħażagħ għandhom ikunu parteċipi b'mod attiv fid-deċiżjonijiet li jittieħdu fuq livell lokali. Dan id-dritt ilu li ġie elenkat mhux mill-aħħar elezzjoni ġenerali iżda anke qabel, tant li fl-2003 u anke fl-2008 kien hemm kitbiet dwar dan li juru kif il-Partit Nazzjonalista huwa favur id-dritt tal-vot ta' 16-il sena. Dan jispjegah Frank Psajla, direttur informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista, li fl-2008 fuq it-Times of Malta kien esprima dan id-dritt. Il-Partit Nazzjonalista ilu li kien ħareġ favur id-dritt tal-vot ta' żgħażagħ għal 16 sena, kien hemm ukoll David Aġus, il-mwib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fl-2003, kif ukoll il-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet ukoll kien propona l-vot ta' żgħażagħ ta' 16 sena. Issa jidher li kulħadd qiegħed on board kemm il-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni. Frank Psajla jgħid li ż-żgħażagħ għandhom ħafna obbligi, allura jemmen li għandhom ikollhom id-drittijiet ukoll. Kon nemmen fil-vot ta' żgħażagħ ta' 16 sena xi żgħażagħ ta' 16 sena llum jista' jkun għandu ħafna obbligu anke ħafna drittijiet. U allura għaliex ma jkollux ukoll id-dritt li jipparteċipa b'mod attiv fid-deċiżjonijiet li jittieħdu fil-lokalità. Fuq l-istess nota tkellmu l-membri tal-Kumitat tal-Vot 16 f'laqgħa li kellhom mal-Ispeaker tal-Kamra Anġlu Farrugia. Dan il-kumitat u inkarigat mill-monitoraġġ biex jiżgura li l-pjan li ż-żgħażagħ ikunu jistgħu jivvotaw fl-età ta' 16-il sena jiġi implementat. Wieħed mill-membri ta' dan il-kumitat u Mark Anthony Samut li qed jirrappreżenta lill-Oppożizzjoni u semma kif fil-programm elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista kien ressaq ukoll din il-proposta. L-Oppożizzjoni qiegħda tendorsja, anzi qiegħda wkoll rappreżentata f'dan il-bord biex anke aħna wkoll nkunu nistgħu nresqu l-idejat tagħna l-proposti tagħna. Il-vot ta' 16 huwa importanti, speċjalment fuq livell ta' kunsilli lokali għax jagħti liż-żgħażagħ iżjed appartenenza lejn il-komunitajiet li qed jgħixu fihom. Iċ-Chairman ta' dan il-Kumitat, Michael Cohen, jispjega kif il-Kumitat fetaħ diskussjoni anke dwar drittijiet oħra li ż-żgħażagħ ta' 16-il sena jista' jkollhom. Minn din id-diskussjoni qegħdin joħorġu issues oħrajn bħal huwa jekk għandhomx ikollhom dritt għall-liċenzja tas-sewqan ta' 16 sena wkoll, jekk għandhomx ikollhom dritt li jistgħu jiffermaw kuntratti. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' Andrew Azzopardi li hu konsulent ta' dan il-kumitat. Ta' 16-17 sena issa se jibda jkollhom minn hawn ftit żmien ieħor l-opportunità li jagħtu direzzjoni lill-komunitajiet tagħhom. Però aktar minn hekk naħseb hija wkoll qatt ta' fiduċja fiż-żgħażagħ, qatt ta' fiduċja li aħna nistgħu ngħidu li sa b'mod konkreti nemmnu fiż-żgħażagħ. Dan il-kumitat hu rrappreżentat minn fost oħrajn rappreżentanti mill-Aġenzija Żgħażagħ, mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ, mill-Kummissjoni Diċeżana Żgħażagħ, mill-Università u mis-Segretarjat taż-Żgħażagħ u l-Isport.